L-istaġun tal-kaċċa se jiftaħ fi 17 ta' April u jagħlaq fi 30 ta' April biex hekk din is-sena se jdu miftuħ għal ġimagħtejn. Dan ifisser li għal darb'oħra l-Gvern se jkun qed japplika id-deroga li tippermetti il-kaċċa fir-rebbija. Il-ħinijiet li fihom se tkun permessibbli l-kaċċa tnaqsu għal satejn qabel tluħ ix-xemx sa nofsinhar, dan fi kwalunkwe ġurnata tal-istaġun. Il-kwota nazzjonali se tkun ta' 5,000 gamiema u summiena. Il-kwota individwali ta' żewġ safar f'ġurnata u ta' 4 matul l-istaġun baqgħu l-istess pa' snin li għaddew. Dawn il-miżuri speċjali jittieħdu biex jitnaqqas aktar l-impatt ta' deroga limitata fuq il-popolazzjoni ta' dawn iż-żewġ speċi. L-istaġun għall-kaċċa tal-gamima fil-ħarifa se jinfetaħ fix-xahar ta' Settembru u se jkun suġġett għal kwota nazzjonali ta' 7,000 gamiema. L-istaġun infetaħ wara r-rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis u wara li kienu kkunsidrati l-parametri legali u ta' konservazzjoni tal-gamima u s-summiena u kif ukoll l-istudji dwar il-passa u t-tarif dwar l-istaġun tal-kaċċa fil-ħarifa 2015.